Kif qed insemmu l-isport, Mattejos Grasso jista' jonqos illi isib postu hawnhekk għalkemm dal-aħħar tintefanna ħafna iktar fuq l-ikel milli fuq l-isport. Għalfejn, ġifier meta nitkellmu fuq is-saħħa u n-nutrizzjoni dak li jkun jgħidlek mhux l-eżerċizzju l-importanti. Eżatt, mela ara, hemm kombinazzjoni ta' klita li huma. Ġifieri dak li jkun irid joqgħod attent ħafna xiekol, irid jagħmel tip ta' exercise li jgħidulu cardio li jinvolvi ħafna l-użu tal-qalb u exercises oħrajn li jinvolvu ħafna anke l-muskulatura. Għaliex, għax it-tlieta li huma b'xi mod jew ieħor ħajaffettwaw kemm is-saħħa u speċjalment issa tkellimna diġà fuq id-dieta ftit hawnhekk, il-mod kif nibdew nidhru issa li anke t-temp diġà sbieħ b'mod konsiderevoli. Kulħadd jibda jaħseb għall-sajf dak il-beach body biex infaqqaw dik il-malja. Jiena nammetti li il-bikini ħafna nisa mbagħad Jean-Claude għax malja biex jagħtu. Imma taf li mbagħad il-malja fuq ħafna nisa toġobni iktar. Fejn nemmen li jrid ikollok forma ħafna isbaħ. Għax inti il-malja ħaddur miegħek. Jekk mara għandha forma vera sabiħa, li tilbes malja qed toħroġ il-figura iktar milli l-bikini kull ma tagħmel tattilek l-affarijiet li m'għandikx tagħti. Jiena nifhmek, però mbagħad ikun hemm ħafna min jgħidlek isma' il-bikini huwa qisu l-propja ċertifikat illi jiena kuntent ta' kif nidher, għax jekk ma nkunx libsa bikini sinjal li qed nagħti u hemm x'imkien ma jogħġobnix. Jiġifieri give or take. Jiddependi dak li jkun kif. Imma int ħad tiffoka kif ma nitkessħux bl-ikel fil-weekends. Dika vera xi ħaġa importanti. Mistoqsija komuni ħafna rċevejna Jean-Claude, jgħidu li imma jiena għandi drawa noqgħod attenta fost il-ġimgħa, però fil-weekend tiġi xtajdli qisu minn kont żgħira ta' qisu nerħi. Nagħmel dawk il-jumej, jew pereżempju nagħmel il-ħadd jew is-sibt kollu. Nikol li jiftilli. Ifimni, dal-aħħar ngħidu kif inhi ħafna nies saru aktar konxi tad-dejra tagħhom u tisma' ħafna li jmorru l-ġim u li jagħmlu eżerċizzju. Imma mbagħad jgħidu lek għax jiena l-weekend, cheat weekend. Eżatt. Ħallili bil-kwiet, la jersqulek lejn il-ġim. Se ma jistax tifhimha din. La jagħmlu naqra exercise anzi jgħidu isma' dawk huma jumej free u ħanagħmel li jiftilli. Però studji sabu li l-maġġoranza tan-nies li jagħmlu hekk jispiċċaw dak il-progress li jagħmlu matul il-ġimgħa jitilfuh f'dawk il-jumejn, illi hija ħasra kbira. Tajjeb, u għaliex qed ngħidu hekk, Jean-Claude. Għax normalment aħna taf kif jiġri, pereżempju tkun ilek ġurnata xogħol u qisek sakemm tiswiċċja sakemm tgħid ħanistrieħ ftit. Iddum naqra, isek tħoddek id-dar imma dak daqsxejn stressjat u ansjuż. Moħħok għadu ma qatx, ma jkollok xab titlaqas is-sajjar. Ħafna nies fil-fatt jgħaddu jew jgħaddu take away jew iċemplu. Eżatt, imma bil-ħin tibda toqgħod kif jgħidu. F'dan il-każ jiġri l-istess. Mela meta aħna fost il-ġimgħa noqogħdu attenti, qisu għall-bidu għall-ewwel ikla illi mhux daqshekk normali, għall-ewwel drink, jibda jkollna l-barriers daqsxejn għoljien ngħidu isma' le id-darba mhux ħanagħmel bħal weekend li għadda ta' ħanieħu drink u nieqaf. Hemmhekk inkunu għadna daqsxejn fil-kontroll. Però x'jiġri huwa normalment illi ma' kull drink ekstra li qed nieħdu. Number one qed nagħtu l-messaġġ lil moħħna li jisma' iva ħanieħu ieħor għax orrajt u dejjem nżidu. U studji sabu illi iktar ma anke l-alkoħol ikun fis-sistema tagħna inqas ħanieħdu kontroll tagħna nfusna. Nafu biżejjed xejn ġdid, illi ħafna mill-kummedji li jsiru anke fosthom ġlied sfortunatament isir meta l-nies ikunu taħt l-influwenza qawwija tax-xorb. U ħafna żbalji oħrajn. Fosthom anke żbalji ta' x'se niekol meta jiena qiegħed fil-post partikolari ngħidu mort party, apparti x-xorb jiġifieri, mbagħad nagħlaq għajnejja fuq x'qed niekol. U llum min raħ. Mbagħad tgħidlek isma' qas biskott naf li kiltek il-bieraħ jien mhux tab xejn għandi l-istonku ħażin, eċetera. U t-tema tal-lum Jean-Claude hija ftit fuq di. Fuq kemm importanti noqogħdu attenti x'nieklu. Issa, di taqa' taħt il-kategorija ta' binge eating jew binge drinking. Biex inkunu ċari. Bil-Malti ngħidula titħanżer. Ejja ngħidu hekk. Però mbagħad għandna fir-ritratti li qed ntellaw hawnhekk. Dak huwa eżempju. Eżempju ċarda. Però mbagħad hemm anke medical conditions fej persuna illi tarli b'mod regolari għandha episodji ta' binge eating, mela pereżempju ma ninqas ħaġa stressanti, jiena qed immur nidħol fridge, tajjeb, nitkellmu daqsxejn. Pakket cookies u wara li nikol pakket cookies ħammur għal krema ta' ċokolata. Eżattament. Noqogħdu ftit attenti għax jista' jkun ukoll, mhux biex nalarmaw in-nies, però jista' jkun ukoll li dak li jkun ikollu bżonn anke għajnuna mingħand eating disorder specialist illi forsi tkun tista' tgħinu fuq dan il-każ. Però fejn qed nitkellmu aħna hija iktar fejn dak li jkun jaf li hu m'għandux din it-tip ta' challenge, din it-tip ta' problema, però qisu vilment fil-weekend qed jażel għax wara kollox tkun għażla ta'. Edi bħalma semmejt tajjeb inti illi ħafna nies jgħidu jien ma nixrobx ta' imma mbagħad il-ġimgħa u s-sibt nerħi. Xejn regli. Ħanibqa' għaddej. U fil-fatt dik hija l-problema, ta' ġifieri kważi ejja ngħidu dak li jkun. Ħafna nies jiżvugaw
fil-weekend jew fix-xorb jew fl-ikel. Ekku. Għax huwa qisu għalihom l-iktar ħaġa soċjevoli illi ħadd ikkumpanjahom apparti daqsxejn kliem u daqsxejn paroli li jagħmlu ma' sħabhom. Anyway, il-problema qedaw, Jean-Claude. Illi anka jekk pereżempju l-persuna ngħidu aħna tieħu 7 drinks fil-weekend, ma qed insemmu xejn ta' barra minn hawn, pjuttost xi ħaġa baxxa għal min kien imdorri jixrob ħafna. Studji sabu li jekk dawk l-istess 7 drinks qassamhom matul il-ġimgħa, peress li inti l-sistema tiegħek li ġismek tajtu ċans jassorbi u jimmaneġi aħjar dak l-istess xorb, l-impatt huwa ħafna inqas milli tagħhom l-istess 7 ħadthom f'salt. Dik il-kelma ġifieri fosthom fejn jidħol il-liver. Issa biex inkunu ċari wkoll, Mattejus mhuwiex qed jgħidilkom ixorbu allura 7 tazzi kuljum ħalli ma jiġrilkom xejn fil-weekend, qed jgħidilkom illi jekk inti qed taħseb li tagħmel xi forma ta' ġi tal-ġismek illi ma tieħu xejn kuljum imma mbagħad darba fil-ġimgħa taxxa qabla rażan. Huwa kważi għar. Ampoġġu għaxa. Dik il-kelma, ġifieri dik hija importanti ħafna. Allura x'nistgħu nagħmlu biex nevitaw li naqgħu f'dawn il-loopholes. U normalment il-problema tkun kollha psikoloġika, Jean-Claude. Illi n-nies, pereżempju fost l-oħrajn, jagħmlu dal-forma ta' binge eating jew binge drinking għax forsi jħossuhom lonely. Jiena sibt ruħi d-dar, illum m'għandi abtit noqgħod insajjar xejn, għarem ħanna raxaw fil-fridġ u naqbad niekol. Mela loneliness ħanniżluha waħda. Emmin minħabba l-fatt illi pereżempju jkun overstressed. Jiena laqba ħabib tiegħi u għalikel għax dak lajmerini, la fih xewk, li meta ma nħedux xi ħut, tajjeb. U allura daqqgħu ġewwa jaħammorru. X'jiġri normalment, Jean-Claude? Wara inħossuna qar milli ħassejna qabel ma ħbdejna niklu dan il-binge eating. Jiġifieri, normalment identifikaw il-problema, ngħid isma' jiena meta qed naqal dawn il-patterns. U nikdbu ftit, għax normalment is-soluzzjoni tkun billi nibdew nidentifikaw dik il-problema. Number 2, kif qed ngħidu, noqogħdu attenti ma naqgħux għall-alkohol. Għax meta nibdew nixorbu drink wara drink, awtomatikament dawk il-barriers illi tant jgħinuna biex nibqgħu f'kontroll tagħna nfusna jibdew jaqgħu wieħed wara l-ieħor. Mbagħad jasal filgħodu ngħid tara naqra x'għamilt il-bieraħ, eċetera. Number 3 ukoll hija li d-dar, ejja nitkellmu fuq eżempju d-dar, pereżempju incident in-nies u ma rridx li l-weekend li ġej neġa' nispiċċa nitħanżer. Mela jekk jien għandi kontroll, nista' kif tkellimna l-ġimgħa l-oħra nagħti tindifa l-kabort. Mela jiena nara illi jisma' f'każ ta' li qed inħossni lonely, qed inħossni stressed out, m'hemmx dawk l-affarijiet li naf jagħmlu l-iktar ħsara milli ġejt lesti għall-attakk tiegħi, imma preparajt il-kabord bil-lest għal dak l-attakk. Biex worst case, ngħid isma' jiena sibt pereżempju pakkett lews u kiltu. Jiġifieri li trid tagħmel huwa li taħseb fl-eventwalità biex meta tinqala inti iddur fuq dak li huwa san. Jew li jistgħmilek inqas kwalunkwe ħaġa anke jekk pereżempju jiena beħsib nimur il-ġim, jekk jiena minn filgħodu ngħidu mbagħad nara, mbagħad ngħaddi sad-dar, mbagħad bit-traffic ma morx u għaxek u għaxek, kieku kelli kollox preparat miegħi minn filgħodu, jiena forsi biddilt il-ġim imbagħad u trenjajt hemmhekk. L-istess ħaġa li kell. Jekk jien preparajt se nikol minn qabel mod, jekk qed imbagħad nara fiex jaqbadni l-ġuħ, x'inhu ċ-ċans, Jean-Claude? Li niqaf l-ewwel fast food chain il-insib, niqaf nixtrijem u nikol l-insib. Fil-fatt li qed tgħid inti saħna tlaqna mill-kunċett ta' ma titkessax bl-ikel fil-weekend. Però hawn min jara l-ikel bħala comfort food. Ġifieri li meta inti tkun stressjat, pereżempju, ħatiqaf u ħanaqbad żewġ pizzets minn daw tad-daqqa ngħidulhom aħna u ejja ħammorru. U li rridu jew kellha itfa' erba' hot dogs u tlaqna, tifhem? Issa maħniex qed ngħidu biex jagħlqu l-ħwienet tal-hot dogs ta' ġej kemm hemm. Però huwa minnu illi nduru għal junk food. U qed tfakkarni f'punt vera importanti hawnhekk. Jekk aħna nkunu estremisti ma' nfusna matul il-ġimgħa, jekk ngħidina le, pereżempju jekk għal bżonn fil-pjan li qed insegwi għandi żebbuġa 100 grams, mela mhux 100 tuta, għax dawk it-2 grams żejda. Jekk noqogħdu nesaġeraw f'kull sens dak l-estremiżmu, studji sabu li ċans huwa li l-binge eating ikun iktar komuni. Għax inti tant ħassejtek qisek riġidu. Kważi qiegħed tiffrustra l-aptit tiegħek. Ma tmux tab xejn li inti ħasal il-weekend ħatara qisek. Il-manna niżla mis-sema kull ma ħatara. U tispiċċa tgħix iktar u iktar li ħatgħix matul il-ġimgħa imdejja tittama li jiġi l-weekend biex tkun tista' tiekol dak illi trid. Iktar bin-nerv, iktar problemi, iktar nervi u problemi jġibuk iktar għal ħniżrijiet. Issa ħanejdu kollox ċar. Jekk inti pereżempju jien naf ġej xi avveniment kbir f'ħajtek, forsi xahar ieħor ħadd iżżewweġ. Ħajżewweġ li Ryan. Ħajżewweġ Ryan, pjaċiri. Jekk pereżempju ngħidu isma' għal dan ix-xahar li ġej ħanoqgħod daqsxejn preċiż, hemmhekk ma fiha xejn ħażin. Imma jekk dik nestenduha għal ħajjitna kollha, bil-fors il-frustrazzjoni dik in-nervi dik iċ-ċertu qisek rabta, inti ħaddejjek. Għax iridu nagħmlu.
Ngħidu isma' parti mill-pjan tiegħi stess, jiena qed ninkludi affarijiet illi naf li qed nieħu pjaċir bihom, però ma jagħmlux ħafna ħsara. Mela jiena altru ħadd pereżempju borza sħiħa ċikkulata. U altru jiena ħadd biex tejżar pereżempju, tajt li faċli tikkontrolla tajt ngħidu daqshekk. Kifettinna il-ġimgħa li għaddiet aħjar biex tejżari ma ta' kwalità għolja milli ħafna u jkunu medjokri. Mhux hekk. U jkun hemm bejn jiġifieri tant inkunu riġidi sfortunatament illi jgħidu li jarem biex ma neħux dawk il-biex tgħid ċikkulata ħanieħu tuffiħa. Mbagħad it-tuffiħa ma soddomx biżejjed, ħanieħu banana wkoll. U ta' xaqa xorta. Tiġi kar. Għax inti spiċċajt ħadd iktar kaloriji, probabbilment, milli kieku waqaft ma dawk iż-żewġ ċikkulati. Ma ċikkolata skura. Mhux hekk għax iktar sostanzjuża u tgħid ħadd pjaċir. Issa jekk inti tkun persuna li b'waħda tibqa' dej, dik imbagħad mod ieħor. Ġifieri tajjeb inti ssib il-personalità tiegħek importanti. Illi jekk wieħed jista' jkun li għandu xi eating disorders allura għandu minnu fih mill-ewwel jitkellem. nkunu umli tajjeb għax il-problemi tagħna ma jissolvux mix-xejn. Nitkellmu ma' professjonisti li jistgħu jgħinuna anka f'dak il-każ idealment li wieħed jitkellem ma' psikjatra. Mela, hemm anka wkoll fera illi huma jgħidulhom eating disorder specialists. Sewwa. Illi jiffukaw speċjalment fuq dawn it-tip ta' każi. Pereżempju djar bħal dar kellna saħtek. Hija. Insibu fost dawn il-professjonisti oħrajn li ħajtu dik it-tip ta' għajnuna. Ġifieri ma nassumux illi huma problemi relatati biss mal-obeżità, huma problemi li qegħdin magħna ta' kuljum. Importanti ħafna li. Matteus, grazzi ħafna. U żgur li minn tisegwina tirna xielu jaqgħad ġimgħa wara ġimgħa sabiex joħloq stil ta' ħajja aħjar illi finalment tkun iktar nutrittiva u iktar b'saħħitha. Dak li nixtieq lil kull wieħed minnkom u allura għandna espert bħalek illi. Grazzi ħafna. Tallimna u tiggwidana bl-iktar mod sempliċi u faċli.